Il-fidi reliġjuża waqt iż-żmien ta' sfida li ġab miegħu il-COVID-19 fost l-anzjani żdiedet. Hekk kif ħafna ħassewhom li t-talb għenhom biex jelbu l-biża li ġabet magħha il-pandemija. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar fost 1100 parteċipant b'demografiji differenti li ħadu sehem f'dan l-istudju li sar online mill-Fakultà ta' Teoloġija fih dan l-Università ta' Malta. Il-professur ta' teoloġija referendu Paul Gallia tenna li l-istampa fl-aħbarijiet internazzjonali ta' situazzjoni diżastruża fosthom fil-pajjiż ġartana l-Italja setet waslet għal aktar biża' u ħsibijiet. L-iktar jħossuhom vulnerabbli ovvjament huma l-anzjani kif anki l-tobba kienu qed jgħidulna. U dik ovvjament setet ġabet ukoll reazzjoni anki eżistenzjali, speċi s-sens tal-ħajja, se nħalli warajja u se nħalli unfinished business warajja. Ir-riċerka f'dan l-istudju bdiet f'Ġunju tas-sena l-oħra u turi wkoll li l-pandemija waslitna nużaw aktar mezzi diġitali. Dr. Pauline Dimek tenniet li dan wassal ukoll bidla fil-mod kif ir-reliġjon tiġi ippratikata. U jiena naħseb hemmhekk li hemm bżonn proċess ta' riflessjoni mhux biss mill-lat ta' Knisja imma mill-lat tagħna bħala poplu Malti ta' kif nixtiequ fil-fatt li aħna bħala Maltin inkomplu ngħixu din ir-realtà li hija iktar diġitali. Ir-rettur tal-Università, l-Professur Alfred Vella sostna li dawn it-tipi ta' riċerki jagħtu stampa dwar is-soċjetà Maltija. La darba għal-Maltin bħal popli oħrajn, il-reliġjożità għada importanti li wieħed ikun jaf x'qiegħed jiġri f'dak li għandu x'jaqsam mal-interaction bejn nies u reliġjon tagħhom hija mingħajr dubju. Hija importanti li wieħed ikun jaf u l-effetti illi il-pandemija kellha f'dina l-interazzjoni naturalment hija ta' interess.